Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-edukazzjoni hija ċavetta biex iż-żgħażagħ iwettqu l-ħolm tagħhom u sostna li l-Gvern irid joffri żvilupp holistiku lill-istudenti mhux biss akademiku iżda wkoll fuq is-saħħa mentali, l-isport u n-nutrizzjoni. Dr. Bela qal li l-Gvern Laburista żied l-istipendji bi 15% u wieħed żied oħra ta' 15% jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja fit-30 ta' Mejju. Semma wkoll l-Individual Learning Account biex iż-żgħażagħ jibqgħu jinvestu fihom infushom wara li jlestu l-istudji tagħhom. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-Gvern ħoloq opportunitajiet ta' xogħol għal kulħadd u semma inizjattivi ġodda għal studenti fil-qasam tal-avjazzjoni, il-marittimu u startups immexxija miż-żgħażagħ fejn qed jipproponi li ma jiġux intaxxati fuq l-ewwel 30,000 euro fl-ewwel 3 snin tax-xogħol jew bidu ta' startup. Dr. Bela fakkar ukoll li kien Gvern Laburista li daħħal il-kors tal-veterinarji f'Malta u sostna li hu tajjeb li l-istudenti jagħmlu esperjenza barra minn Malta permezz tal-Erasmus. Għal dan il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ribatta li l-programm Erasmus sar possibbli biss għall-Gvern Nazzjonalista preċedenti. Dr. Borg qal li jinsab kontent li l-elezzjoni sieħed qabel għax bekk Gvern Nazzjonalista jista' jżid l-istipendju b'25% minn Ottubru li ġej. Fil-ftuħ tad-dibattitu fakkar ukoll fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista biex iż-żgħażagħ ma jħallsu ebda taxxa fl-ewwel 5 snin tax-xogħol tagħhom. Dr. Borg qal li Gvern Nazzjonalista joħloq niċex ekonomiċi ġodda u impjiegi ta' valur miżjud fl-innovazzjoni, l-ekonomija kreattiva, l-avjazzjoni u l-marittimu. Semma wkoll il-proposta tal-Mediterranean Maritime Fuel Hub li qal tista' tiġġenera 350 miljun euro. Dr. Borg qal ukoll li Malta qed titlef opportunitajiet ekonomiċi marbuta ma' vapuri li jgħaddu minn ibra Maltin u sostna li l-Partit Nazzjonalista mhux se jisparpalja miljuni f'kuntratti u direct orders. Il-Prim Ministru wieġeb li s-safti ilu il-Kap Nazzjonalista qal li dan il-proġett kellu ħalli 450 miljun euro. Dwar it-traffiku l-Kap Nazzjonalista qal li Gvern Nazzjonalista mhux se jibqa' studi sistema ta' mass transport kif għamel Gvern Laburista iżda jibda jimplementa immedjatament fil-waqt li sostna li fl-ewwel 5 snin titlesta l-ewwel linja. Mistoqsi dwar l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja, l-Prim Ministru semma kif spazji bħal Manuel Island u White Rocks ingħataw lura lil poplu bħala spazji miftuħa u ħodor. Semma wkoll diversi proġetti ambjentali fosthom Witinċita u l-Park ta' San Clement. Dr. Bela qal ukoll li Malta titnaqqas l-emissjonijiet b'40% sal-2030 meta mqabbla mal-2005 u żied l-użu tar-rinnovabbli għal 25%. Semma investimenti fit-tieni u tielet interconnector kif ukoll proġetti marbuta mal-enerġija rinnovabbli. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-akbar ċertifikat ambjentali ta' Gvern Laburista huwa żrar f'Taqali. Huwa kritika li l-Gvern fuq diversi wedi ambjentali li qal baqgħu ma twettqux fosthom il-proġett San Ġwan u l-Ħamrun. Dwar l-ekonomija l-Prim Ministru kritika l-proposti tal-Partit Nazzjonalista ta' dik li sejjaħ pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran u qal li l-Gvern qed jifoka fuq investimenti ta' kwalità f'setturi bħal fintech, microchips, ir-riċerka u l-innovazzjoni u l-medtech fejn sostna li fl-aħħar jiem tħabbar investiment miljonarju li se joffri mijiet ta' impjiegi ta' kwalità liż-żgħażagħ. F'vot ta' risposta Dr. Bela qal li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi pannelli solari mingħajr ma jaf fejn se jpoġġihom, waqt li Dr. Borg qal li Gvern Laburista installa l-pannelli fuq l-iskejjel u ma xelhomx. Tul id-dibattitu komplew il-battibekki bejn iż-żewġ mexxejja dwar il-kredibilità u l-costings tal-proposti elettorali. Dr. Bela qal li l-Partit Nazzjonalista qed jattakka proposti li mbagħad jispiċċa jikkopja, filwaqt li Dr. Borg qal li kieku l-Manifest Nazzjonalista kien diġà pubblikat, il-Partit Laburista kien jikkopjah kollu. Il-Prim Ministru qal ukoll li diversi proposti tal-Partit Nazzjonalista kellhom costings differenti minn kandidati differenti u sostna li dan juri nuqqas ta' kredibilità. Dr. Borg minħat jew akkuża li gvern li ta' miljuni lil Vitals u Stewart. Dr. Borg wiegħed li Gvern Nazzjonalista jimplementa r-rakkomandazzjonijiet kollha tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija u jnaqqas il-konti ta' dawn bi 30%. Għal dan il-Prim Ministru fakkar li għall-Kap Nazzjonalista is-sussidji tal-enerġija kienu short-lived. Waqt li kienu qed iwieġbu l-mistoqsijiet tal-istudenti preżenti iż-żewġ mexxejja ddikjaraw ruhom kontra l-bini ta' moskija oħra u dħul tal-Koran fil-klassijiet kollha. Fost temi oħra diskussi kien hemm il-liġijiet tal-ippjanar, l-affordabilità tal-akkomodazzjoni, it-traffiku, il-ħatra tal-Prim Mħallef u l-identità nazzjonali.